Malta l-ewwel fil-klassifika tal-midalji tal-lob tal-pajjiżi żgħar tal-Ewropa u b'hekk hija r-rebbieħa assoluta ta' dawn il-lob. Riżultat storiku, lob li jibqgħu jissemmew. L-emozzjoni, il-passjoni, il-konċentrazzjoni massima u fuq kollox il-bajda u l-ħamra li perpret fuq il-bnadar l-oħra ta' 8 pajjiżi li kompetew ma' Malta fil-lob tal-pajjiżi żgħar ta' din is-sena. L-aqwa riżultat ta' kull żmien għal Malta fil-lob tal-pajjiżi żgħar tal-Ewropa. Sa qabel l-edizzjoni ta' din is-sena kien fl-2003 meta Malta kisbet l-aqwa riżultat f'dawn il-lob. F'dik l-edizzjoni li wkoll bħal din pajjiżna kien dak ospitanti, Malta kienet kisbet total ta' 44 midalja, 11 il-deb, 18 il-fidda u 15 il-bronz. F'din l-edizzjoni Malta kisbet 97 midalja, 38 tad-deb, 30 tal-fidda u 29 tal-bronz. Ċipru, il-pajjiż li ġie wara Malta u kien momentarjament fl-ewwel post, kiseb 10 midalji inqas minn Malta, fosthom 8 midalji inqas tad-deb. Il-Lussemburgu li ġie fit-tielet post kiseb total ta' 66 midalja, 22 midalja tad-deb inqas minn Malta. Tim Malta milna kburin. Tim Malta rebaħ bl-unuri frott l-investiment fl-infrastruttura sportiva, it-taħriġ u tmiet tekniċi wara l-atleti Maltin. Kien sforz kollettiv fejn Malta għamlet isem fl-isport. Fuq kollox il-poplu kien wara Tim Malta. Il-kol biħġarna minn fost l-aktar ċkejknin għal-kbar, kollha bajta waħda. Malta Malta, Forza Malta. Il-kuluri bojot u ħomor spikkaw u l-atmosfera kienet waħda mill-isbaħ. Għal dan is-suċċess il-Prim Ministru Robert Abela, illi mar jippreżenta l-midalji u ltaqa' mal-atleti u l-volontira f'diversi okkażjonijiet waqt dawn il-lob, feraħ lill-atleti Maltin. Fuq il-midja soċjali qal li Tim Malta kien tim rebbieħ u awgura lil kull min ta' semu. Anki l-President ta' Malta feraħ ukoll il-kontingent Malti u fisser kif il-preparazzjoni, id-dedikazzjoni u d-determinazzjoni taw ir-riżultati. Qal li Malta tawgura lill-atleti Maltin aktar suċċessi fl-isport. Illum fl-aħħar jum tal-lob kienet ġurnata eċċezzjonali għal Malta, bosta midalji tad-deb mirbuħa minn Malta fit-tennis, fl-burdjar, fit-table tennis, fl-atletika u anki fl-isparar. F'dawn il-lob ipparteċipaw 8 pajjiżi oħra ma' Malta: l-Andorra, Ċipru, l-Iżlanda, Liechtenstein, il-Lussemburgu, Monaco, il-Montenegro u San Marino. Pajjiżi żgħar iżda b'qalb kbira li jurew is-sabiħ tal-isport. Laqda.